ferħin semmu friġ l-altar tijek. Għalja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlu hawnatu. Birek il-għadja u it-talba ta' rubli bobu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Fir-rabaħat tal-Eid, il-Knisja mad-dinja kollha tiċċelebra il-jum tal-vokazzjonijiet. Ekkejjew inħossuna il-koll familja waħda, nitolbu biex il-mulej is-sejħa li huwa jagħmel tiġi mismuwa, tiġi milquwa biex hekk aktar żgħażagħ iwieġbu għas-sejħat tiegħu. Din noffru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għal bżonnijiet ta' familja. Hekk kemm xi ħaġa sabiħa nitolbu hekk biex il-familji tagħna ikunu bikoll bennina tal-ħajja, bennina għal aktar vokazzjonijiet. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra il-mulej. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu, mulej ħniena. Kristu Ġesu li taf taħder in-natura dajfa tagħna, Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti lejna u l-paċi ta' dawk li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjejn fis-sema biex aħna il-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Attej tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-lud bleħenoli. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li jintom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: indmu u jitammet kull wieħed minnkom f'isem Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tahom xhieda u wissihom billi qalilhom:
Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tamdu u dakinhar inaqdu mad-dixxiepli madwar 3000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm sponsorjali ngħidu flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollu mħdura iqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni u irejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma iwensuni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Miegħi iva jimxu it-tieba u l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżies, jekk tagħmlu t-tajjeb u bissofru u tbatija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontu imsejħa, għax Kristu ukoll bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U la mi kien għamel l-ebda dnub u ebda ma nstab fommu, meta jruħ ma weġibx bit-tajjir, meta bata ma jeddietx, imma ħalla fidejn l-imħallef ġust. U tabba bidnu bietna sa fuq is-salib biex aħna immutu għadnu biet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal naġ mitlufa, imma issa rġajtu lura għand ir-raj u l-assies ta' ruħkom. Il-kelma tal-mulej. Nkantaw flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiena ir-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja, Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb, imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb huwa r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb li ilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu u hu isejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu, għax leħen barrani ma jafuħx. Din il-parabola qalilhom Ġesu, iżda huma ma femux x'ried jgħid bija. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: tassew ngħidilkom, il-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena huwa l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi jisalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jera. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq,
joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u il-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu tal-lum eżies il-qari kollu jippreżentalna il-figura tar-raj. Jew aħjar Ġesu Kristu ixebbaħ lilu nnifsu mar-raj u lilna bħala l-merħla għażiża tiegħu. U f'din il-parabola hekk ċkejkna li jagħtina l-Evanġelista Ġwanni naraw kif jaġixxi Ġesu. U fl-istess ħin kif jiena u int jeħtieġ li nirrispondi għal din il-kura ta' dan ir-raj. L-ewwel qabel kollox jgħidilna jiena min jidħol mill-bieb huwa ir-raj. Min jiġi minn naħra huwa dak li jrid il-ħalliel, li dak li jrid ikisser, jeqred. Mbagħad jgħid li jin-naċ tiegħu jisimgħu leħnu għaliex hu in-naċ tiegħu isejħilhom waħda bisimhom. Kemm hija interessanti din il-frażi, kemm għandha timla lil qalbna bil-kuraġġ. Quddiem is-soċjetà il-kol kemm aħna, ħafna drabi aħna sempliċement numru. Biżżejjed biex tmur tiġbor xi ħaġa, il-bank, il-posta, jew tmur tagħmel xi tolbok illum. Mhux tant l-isem, tin in-numru tal-karta tal-identità. Id-dinja lilna tqisna bħala numri. Anke f'din il-pandemija, x'jissemmew? Jissemmew biss numri. Numri ta' persuni li mietu, numri ta' persuni li jintlaqtu b'din il-marda, numri ta' persuni li fiequ. Numru. Imma qudiem Alla eżies, jiena u int maħniex sempliċi numru. Alla lili u lilek jafni bismi. Hawnhekk jiġini f'moħħi il-kelmiet tal-profeta Iżajija meta huwa stess jgħid jien naqqaxtek fuq il-pala ta' jdejja qabel ma aħna twelidna. Kull wieħed u waħda minna diġà għandu l-isem tiegħu fil-moħħ u fil-qalb ta' Alla. Isejħilna bisimna. U għaliex isejħilna bisimna? Il-Vanġelu ta' Ġwanni jgħidilna u joħroġhom il-barra. Għax Ġesu ma jridniex nibqgħu magħluqa, imbeżza. Dawn il-kelmiet jaqdu wkoll mal-esperjenza tas-salmista, wis probabbli il-kittieb, kważi ċerti, il-kittieb tas-Salm 22 huwa ħattajr il-profeta David. David li kien raj ta' merħla, meta jirrifletti fuq ħajtu jintebaħ li l-mulej Alla huwa r-raj tiegħu. Joħroġna l-barra. Iva eżies, il-mulej irid joħroġna l-barra. Il-barra mill-biżat tagħna, mill-qtieħ il-qalb tagħna, mill-problemi tagħna. Għaliex jagħmel dan? Għax hu sar bniedem bħalna. Jaf x'inhu l-inkwiet tiegħi u tiegħek. Jaf x'inhi l-biża tiegħi u tiegħek. Għalhekk isejħilna bisimna. Il-mulej irid joħroġna minn dan il-biża u jgħidilna isimgħu leħni.
Infatti il-Vanġelu ta' Ġwanni jkompli jgħid u meta joħroġhom lin-naċ ma jħallihomx jiġru weħidhom, imma imuru qudiemhom biex huma jimxu warajh. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li lilna għandha tagħmlilna kuraġġ. Hekk fil-mumenti taqtih il-qalb, fil-mumenti jibsin tal-ħajja, li huma mumenti li jiġu fuq kulħadd. Ejjew aħna nisimgħu il-leħen tal-mulej. Inħalluh joħroġna u nimxu warajh. U ħajjimxi qudiemna, u ħajjiddefendina. Kemm huma kelmiet sbieħ dak li jikteb il-profeta David fis-Salm 22. Imexxini fi triq tas-sewwa. Din kienet waħda miċ-ċertezzi li kellu David f'qalbu. Ħafna drabi, partikolarment f'mumenti forsi mudlama li ngħaddu miegħhom, anke f'dan iż-żmien, f'dan iż-żmien ta' din il-pandemija li qed inħabtu wiċċna magħha, forsi ngħidu imma l-mulej fejnu. Il-mulej insina, il-mulej inħeba. Quddiem dan kollu David kellu ċertezza waħda. Il-mulej imexxini fit-triq tas-sewwa. U jiċċaraha. U jkompli jgħid anke jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi mulej. Issa anke hawnhekk it-tradizzjoni mhijiex tant preċiża nimxi f'wiet mudlam, imma din id-dalma għal David hija id-dalma tal-mewt, anke meta nimxi fid-dalma tal-mewt. Jiena ma nibżax għax mulej inti miegħi. Ejjew nitolbuh il-mulej illum li jagħtina l-qawwa li aħna nisimgħu leħnu. Forsi ħafna drabi smajna ħafna ilħna ta' ħafna persuni importanti, ilħna ta' dak li smajna f'aħbarijiet, ilħna ta' dak li qrajna fil-kodba, fil-gazzetti, ilħna ta' dak li qalu ħafna nies. U l-leħen ta' Alla forsi mhux dejjem smajnieh. Ejjew nitolbu il-mulej biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jagħtina dik il-qawwa li aħna wkoll fid-dalma tal-ħajja, fil-mumenti tal-qtih il-qalb, fil-ħajja ta' kuljum. Inħallu lil qalbna tinfetaħ għal kelma tiegħu. Ejjew nintebħu li l-mulej irid joħroġna mill-biżgħat tagħna u joħroġna f'merat kollhom ħdura fejn hemm il-ħajja. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-Vanġelu kif jispiċċa llum? Jispiċċa b'din iċ-ċertezza ta' Ġesu. Jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Ejja mulej Ġesu fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Nissel fina il-ħajja tiegħek fejn hemm id-dlam, fejn hemm in-niket, fejn hemm il-biża'. Ħa tikber fina il-ħajja bil-kotra li tiġi u li hija frott l-imħabba tiegħek għalina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew aħna wkoll li nġeddu l-fidi tagħna. Aħna li aħna merħla ċkejkna, kif smajna anke fl-ewwel talba li bija fdejna dejn il-quddiesa. Alla ma jħares lejn in-numri. Alla jħares lejn il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. U għalhekk ejjew aħna wkoll li nġeddu l-fidi tagħna li rridu nkomplu nimxu warajh għaliex huwa jagħtina l-ħajja bil-kotra. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx.
u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuħ għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuħ, u fit-tielet jum għam minn bejn miet skont il-kodba mqazza. U tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mimweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben. U li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar mamudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mulej, aħna nemnu li inti r-raj tagħna u għalhekk ma nibżgħux li nimxu warajk għax inti il-wens tagħna. Talbuk mulej għal-Knisja mqazza. Għamel li hija tkompli permezz tal-ministri tagħha, tkompli twaslilna il-kelma tiegħek li hija kelma ta' imħabba, ta' ħniena, ta' maħfra u ta' kuraġġ. Nitolbuk mulej biex tqanqal l-ispirtu taż-żgħażagħ tagħna ħalli huma wkoll jarfu jisimgħu is-sejħat li inti tagħmlilhom u wieġbu b'imħabba u b'ħeġġa. Nitolbuk mulej għall-familji kollha tagħna minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija. Kompli jixħet il-barkit tiegħek fuq kull familja. Kull familja inti tafa bisimha. Nissel fihom it-tama, il-kuraġġ u kabbarhom fl-imħabba u l-qdusija. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għaddejjin mill-mument mudlam tal-ħajja. Oħroġhom jent il-barra minn din id-dalma, imlilhom qalbhom u kompli ħejja għalina il-mejda tal-Ewkaristija. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Il-Missier qaddis din it-talba ta' din il-merħla ċkejkna li jinġabret madwarek biex tisma' l-leħen tiegħek. Kompli jixħed fina il-barka tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia.
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqlu dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu lubna il-fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixteret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u jinroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Saftijaj, iżdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn. Jew nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, inti ir-raj it-tajjeb tagħna. Ixħed ħarsa tasliem lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li inti fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li jgħix u jisaltan
għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq ninaqat mal-messaġġ li batilna il-Papa biex nistiednu lill-familji biex matul dan ix-xahar għażiż nerġgħu niskopru iż-sbuħija tat-talba tar-Rużarju fil-familji tagħna. Propju nhar l-Erba' jibdew l-Erbat 15 l-Erba' bi preparazzjoni għal festa ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija, il-festa ta' Santa Marija. U għalhekk inħeġġiġkom biex ngħixuhom dawn l-Erbat, anke jekk ħajkunu b'mod differenti minn tas-soltu. Ejjew inkomplu impoġġu hekk nagħmlu mill-djar tagħna santwarji Marjani. Inħeġġiġkom biex tpoġġu hekk possibilment anke xbija tal-Madonna ta' Pinu f'kull dar tagħkom u għejdu r-Rużarju qudiemha, inġabru bħala familja. U l-Madonna tkompli tbierek is-saħħa u tqaddes il-familja tagħkom. Il-programm ta' dawn l-Erbat għalhekk sejjer ikun hekk. Il-quddies ikun fit-8:30 ta' filgħodu u fis-6:30 ta' filgħaxija. Sintendi dan issejjer fis-santwarju bil-bibien magħluqa imma jitwassal għandkom fuq bil-mezzi soċjali fuq YouTube jew Facebook page tas-Santwarju u tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll il-Qudiesa ta' filgħaxija tkun imxandra fuq Radio Marija. Il-Qudiesa jkun fija anke il-ħsieb ta' din il-ġimgħa li nkunu qegħdin ngħixu erba' wara erba'. Imbagħad matul il-ġurnata kollha sejrin impoġġu xbija tal-Madonna ta' Pinu fuq in-naħa ta' barra tal-Knisja biex hekk min irid jista' jiġi u jinvista il-Madonna anke fl-apert, però dejjem nirrakkomandalkom nobdu il-liġijiet billi inżommu id-distanzi ta' bejnietna. Is-santwarju ikun miftuħ mid-9:30 sal-11 ta' filgħodu u mill-4 sal-5:30. Dejjem b'numru limitat ta' nies u għalhekk rridu nżommu id-distanzi. Jekk dan ma nagħmluhx kontra qalbna ikollna nagħlqu il-bibien. Għalhekk inħeġġiġkom li tiġu biss numri limitati. Fis-6 ta' filgħaxija imbagħad sejjer jixxandar dejjem fuq il-mezzi soċjali irrekordjajna qegħdin jiġu rrekordjati diversi rużarji propju minn ġol familji tagħkom. Mit-tfal tagħna, mit-tfal, mill-istudenti u miż-żgħażagħ. U għalhekk inħeġġulkom biex il-ħin tas-6 ta' filgħaxija qabel il-quddiesa hekk tinġabru flimkien għal din it-talba għażiża. Ma dan infakkarkom ukoll li ta' kuljum kif qed isir kuljum fuq it-suntier qed joħroġ ir-Rużarju rrekordjat ikun fit-8:30 ta' bil-lejl u fil-10 ta' bil-lejl. Dan tistgħu intom issegwuh minn ġol karozzi tagħkom u iżommu dejjem id-distanzi meħtieġa. Jew issa għalhekk ngħidu 3 Avamarijiet lill-Omna Marija biex tkompli tkun hi l-Om li twaslilna u turina l-imħabba ta' bina Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu.
inkomplu nejxu fil-paċi ta' Kristu.